Waqt laqgħa tal-kabinett man nies il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Korp tal-Pulizija investa kważi €2 miljun fi 30 vettura ġdida għat-taqsima ta' Rapid Intervention Unit l-RIU li fi kliemu jixirqu għall-użu fosthom biħġieġ rinforzat. Dr. Abela qal li l-vetturi l-ġodda mistennija jkunu fit-toroq sax-xahar id-dieħel. Dr. Abela ħabbar ukoll diskussjoni dwar ftehim ieħor għal ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili it-tmien wieħed waslet fi stadju avvanzat. Qal li mal-liġi siġillat dan il-ftehim sa jkunu firmati żewġ ftehimiet għal kull korp dixxiplinat fi spazju ta' ftit snin. Id-dettalji nataw fil-faċilitajiet tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar fejn Dr. Abela, il-membri tal-Kabinett tal-Ministri u rappreżentanti tal-Forzi tal-Ordni u s-Sigurtà ta' pajjiżna iltaqgħu għal-laqgħa li trattat is-Sigurtà Nazzjonali. Il-Prim Ministru Abela saħaq li Malta trid tkun dejjem preparata għal kull kontinġenza li tista' tiżviluppa bħalma ġara fil-maltempata Ħeri u kif qal pajjiżna qed iħejji ruħu għal kull eventwalità brabta mat-tanker Russu. Irrimarka li dawn investimenti jistgħu jsiru għax pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha ifissirhom bħala favur il-familji u l-komunità u biex il-poplu Malti Wawċi jibqa' jgħix fis-serenità. Aħna llum ninvestu fl-aqwa tal-aqwa jekk wieħed iħares fl-investimenti fil-fire engines fl-apparat li ieħor li jintlibes mill-persuna biex tipproteġi lilha nnifisha meta tidħol f'perikli biex issalva lil ħadd ieħor jara li qed immorru fl-aqwa tal-aqwa. Dak huwa l-investiment li għamilna li qed isarraf f'riżultati daqstant b'saħħithom. Il-laqgħa tal-Kabinett indirizza wkoll il-Ministru għas-Sigurtà Byron Camilleri ħabbar li l-Gvern se jqassam ktejjeb f'kull dar, barfien f'Kasta Nirien flimkien ma' Fire Blanket. Ħabbar ukoll li mis-sajf li ġej sa tibda topera l-ewwel skwadra speċjalizzata tal-Pulizija f'Paċeville. Dan qal mhux se jsir għax żdiedet il-kriminalità f'pajjiżna, iżda minn pajjiż sigur igawdu mhux biss il-Maltin u l-Awċin imma anke min se jinvesti f'pajjiżna u t-turisti. Il-Ministru Camilleri rimarka li s-sena li għaddiet 2316 ruħ li waslu f'Malta b'mod irregolari ġew deportati, 111 persuna minnhom intbagħtu lura pajjiżhom talli wettqu atti kriminali. Semma wkoll li fl-aħħar snin naqsu r-reati vjolenti u l-omiċidji. Dawn tal-aħħar li saru fl-aħħar 7 snin ġew solvuti kollha.